Lynn ħares lejja. Kif toħsu għillu? Tajba ħafna. Id-nittar. Nishtiqni ħdok. Nishtiqni ħdok għandi d-dar. Rittiġi? Għodni. Ma l-għol t-turom li fiqt. Għalissa ma nistax. Ma triċ. Ma nistax. Għalfejt iċi għajt. Lin nħobbok. Il-ridek t-fiq. Ma nawċa ma nissan fiq. Iġi d-dar. Derin kifinu. Derjen tajjeb. Martes ma toqsu f'xejn. Jiena ħin kollu mur nittawallu. Immu li lek irid, għandu bżonnok li. Istax. Kif sena bad ngħidu fuq missieru. Daqsin ma rid nemmen x'ġaranna. Diġà għaddiet sena waħda ma nistax inniżla li tliftom it-tnejn. Kif sena bad infihem li. It-tifel li jifhem min. Issa nfhemmu jien. Li li jaċċettani bħala missieru. U mur inċittajt milli jimkien jaduraħ. Ma tista' toħod lo post. Le mhux hekk rid infisser. Irrid ngħinkom. Mhux għalissa. Mhux għalissa. Parti mill-problema hekk trid tiġi salvata. Għalkemm iġibruħu b'mod normali jilgħab jiċċajta jkompli ma' sħabu. Xi kultant nara jinqata' minn mat-tfal li jgħix f'din oħra rih waħdu. Ara bħalissa taraħ. L-attifa ta' 7 snin għandu jkun hekk. Ferru għamilt sena ġenni bil-plasma li kien jagħmel li. Mhux jien nara f'dik il-pożizzjoni jiena min jaqsam li qalbi. Jiena aħjar ifarek u kisra kull ma'omi li nara. Jgħidu l-verità. Ejma. Għalmenu trawma tkun darba, mhux seħroġ minnha kif ġibu l-ħaġa. Da żgur imbagħad. Imbagħad inħallu f'idejn Alla naħseb jaf x'ena. Diġà ħallejt f'idejh darb'oħra ma tantx morna tajjeb. Martes. Insomma, id-deċiżjoni hommu ħadet hawn mhux jien. Int qed rabbih, int għandek id-dritt li. Le, jiena m'għandi ditta xejn, jien proprju m'għandi xejn. Però t-tifel għandu dritt jiex ħajja bħal nies. Hekk? U ommu għandha dritt tieħu deċiżjoni hi x'inhu l-aħjar għat-tifel. Veru. Kif inhi l-inżi? It-tifel ma jifhimx, aħna li nkunu għalih. Hemm soluzzjoni oħra żguru mhux forsi. Imma l-verità ma naħsibx li lest għaliha, għalmenu mhux għalissa. Nispella ma ħakkejtulix mal-qiegħ. Le, sawa tela. Ġibtomlu 5,000 us. 2,500 kif iġġibu. 2,500 lan kun naf li kollox sew. U 2,500 niftaħlek rasek. Għandhom aktar ħsara minna. U dom wajdlu thank you. Mhux sellaħqu. Qegħdin aktar. M'importax. L-aqwa nagħmlu toqba akbar mill-bypass ta' Birk il-Kara. X'taħseb us? Trid toqba akbar mit-toqba ta'. Inti kemm toħodhom bikbar sieri? M'intix tara li ġibthom il-flus. Jien qed se nieħdu naqraf bik. Soqgħod tilef ma' sħabek qos m'għandix hemm tgħidek. Flus. Morna nbija uħahna konna namlu ħamsa bla trabi. Mela, xma morċi d-dur ftit bija. Konna namlu sija naħseb induru fit-triq bija. Taf xnaf bravo. Mela, ra. Li m'għandniex biex immorru d-dar issa, sa nimilgħu biex jadha l-qaddi żin. Sa mmorru f'tal-linja. Jura ma kien hemm ħadd taħt is-skur. Imma t-tifel għadu ma ġiex tad-dar. Ma nafx, ma jfittix kull imkien.